dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fis-smawiet. Intom x'jidrilkom? Jekk wieħed raġel ikollu 100 naġa u tintiliflu waħda minnhom, ma jħallix lid-99 l-oħra fuq l-għoljiet u jmur ifittex dik li tkun intilfitlu? U jekk jirnexxielu jsiba, tassew ngħidilkom jifraħ aktar bija milli bid-99 l-oħra li ma jkunux intilfu. Hekk ukoll anqas missierkom li hu fis-smawiet ma jrid li jintilef wieħed minn dawn iż-żgħar. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħir lilek Kristu. Fil-Vanġelu insibu li bosta drabi Ġesu jiġi mistoqsi. Mhux l-ewwel darba li t-tweġiba tiegħu ma tkunx mod dirett, imma iwettaq xi ġest simboliku qawwi ħafna. Hekk turina s-silta tal-Vanġelu tal-lum. Id-dixxipli kienu moħħhom f'min hu l-akbar fosthom. Ġesu jieħu l-okkażjoni biex jaqleb ta' taħt fuq l-idea tal-dixxipli. Qabel jaqleb ta' taħt fuq il-mod ta' kif id-dinja tħares lejn minnu kbir. Ġesu wissi lill-apostli tiegħu u lill-ġerarkija futura tal-Knisja tiegħu kontra t-tendenza naturali tal-bniedem għal gburija u l-ambizzjoni fil-ħajja. Huwa jħeġġeġ lill-mexxejja spiritwali kif ukoll lil dawk kollha li għandhom xi pożizzjoni responsabbli biex ikunu umli, fiduċjużi u innoċenti. Jiġifieri ikunu bħal tfal żgħar. X'inhuma l-kwalitajiet ta' tfal iż-żgħar? It-tfal huma bażikament innoċenti u onesti. Huma naturalment umli għax jiddependu fuq il-ġenituri tagħhom għal kollox. Huma wkoll jafdaw u jobdu l-ġenituri tagħhom għax jafu li l-ġenituri tagħhom iħobbuhom. Għalhekk Ġesu jagħti parir lid-dixxipli tiegħu biex jisimgħu ineħħu l-ambizzjoni egoistika tagħhom u f'fidi sħiħa falla li jħobbhom u jipprovdi l-hom dak li għandhom bżonn fil-ħajja tagħhom. Imbagħad ikunu kbar fis-saltna tas-smawiet. Ġesu jurina li min irid ikun l-ewwel irid jitgħallem joqgħod għall-aħħar. Min irid aktar irid jitgħallem ikun żgħir. X'kuntrast bejn il-ħsieb ta' Ġesu minn dak tal-Apostli. Il-ħsieb ta' Ġesu iżda irid jibqa' jiggwidana fil-ħajja tal-Knisja tal-lum u fil-ħajja tagħna ta' bejnietna. Għandna bżonn nipprattikaw iżjed l-umiltà fil-ħsibijiet tagħna, fil-kliemna u fl-azzjonijiet tagħna. M'għandniex infittxu rikonoxxenti u kompens għas-servizz li nagħmlu lil Kristu jew lill-Knisja tiegħu bħalma jagħmlu l-ġenituri jew l-għalliema u r-rgħajja tagħna. Ikonna fidi fiduċjuża li r-riżultat mill-umiltà vera hija essenzjali għal kull ħidma ta' ħniena korporali u spiritwali, l-opri tal-ħniena. Billi tfal jirriflettu l-innoċenza, is-safa, is-sempliċità u t-tenerezza ta' Sidna Ġesu Kristu. Irridu nippruvaw nittrattaw lil kulħadd b'imħabba u b'kull rispett. Kontra l-egoizmu, is-supervja u l-individwaliżmu hemm bżonn iżjed li nkunu ġenerużi, l-umiltà,
iċ-ċkunija u naqdu lil xulxin kif jipproponi il-Vanġelu tal-lum. Dan hu l-ispirtu veru tal-Evanġelju ta' min tassew jixtieq ikun nisrani veru. Ħuti eżies, bil-fiduċja ta' quliet, irresqu t-talb tagħna quddiem Alla l-Missier li jista' jisma' l-leħen ta' min hu ċkejken umli fil-waqt li ngħidu mulej ħares lejn uliedek. Mulej ħares lejn uliedek. Għall-Knisja sabiex bil-kliem u bl-emil turi l-ħlewwa u l-umiltà tal-imgħallem tagħha nitolbu. Mulej ħares lejn uliedek. Għal dawk li tilfu it-triq it-tajba sabiex isibu fina l-imħabba tar-raj tajjeb li treġġarhom lura mit-triq tat-telfien nitolbu. Mulej ħares lejn uliedek. Għall-anzjani sabiex fil-waqt li jarfu jaċċettaw bis-serenità limiti ta' żmien jgħaddu l-esperjenza tal-ħajja twila tagħhom lil minu iżgħar minnhom nitolbu. Mulej ħares lejn uliedek. Għalina sabiex inkunu sinjal ta' mħabba li bija Alla jieħu sib ta' kull ħlejqa nitolbu. Mulej ħares lejn uliedek. U Alla li bat fid-dinja lill-ibnek fqir u umli ilqa nitolbuk dawn it-talbiet tagħna u għati lilna li insiru nixbħu lil mulej Ġesu fil-faqar u fl-umiltà tiegħu u li miegħu jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti bis-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bisliem mulej lejn il-Knisja tiegħek u wilqa' l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kontint fil-ħniena tiegħek li tajta il-grazzja li toffrihomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajdi l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħaj. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna int jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna irroddulek ħaj għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswidna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-tajja tal-anġli u ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, ożanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull tusija.
Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek bisiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li mela kien sa jingħata biex minn rajh ibati, ħa il-ħobs, radlek il-ħajr, qasam taħli d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħa il-kalċi reġaradlek il-ħajr, taħli d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dam tifkira tiegħu. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U rodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Meċċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Arċisqof tagħna Charles u mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha tagħna mod speċjali Father Tony Boħaġa. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina il-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Arqus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu f'berja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom faħruk nsekku b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li sta kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew ntamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħek. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċ tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tagħna, iżda ħina tiegħek tkun għalina l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħna u ta' ġisimna. Danu il-ħaruf Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li hum mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejk biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex it-qarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek issalvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbirku lil mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Qabel intemmu din ix-xandira, ninfurmawkom li nhar il-ħamis li ġej fil-festa ta' Santa Marija Mtella s-Sema, il-quddiesa se tixxandar fid-9:15 ta' filgħodu fuq TVM, knisja.mt u Newsbook Malta. Nhar il-ħamis li ġej fil-festa ta' Santa Marija Mtella s-Sema, inaqdu magħna l-quddiesa mill-Bażilika Minuri tal-Mosta fid-9:15 ta' filgħodu. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna.
O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. U hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Ikkonsigraw kontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-batija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tad-Ġetsemani u wereq l-araq tad-dem. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Ikkonsidraw nittamtlaw fit-tieni misterju minn tad-batija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut ma' kolonna u flagellaw. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, uħu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Li konsidraw nkontemplaw fit-tielet misterju minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnate, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna.
O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna. Eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nkontemplaw fil-raba misterju minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, mimlija bi grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bi grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bi grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bi grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bi grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bi grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bi grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bi grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bi grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bi grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missieru u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, uħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Ikkonsidraw nkontemplaw il-ħames misterju minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bi grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bi grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bi grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirka l-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikuni ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Slima lik Mari Sultana, om tal-ħnina ħajja tal-ewwa tagħna. Tama tagħna slima lik lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nittieħdu, aħna li nibku nonfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, slima missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jisriħuma fil-paċi. Amen. Latanija mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om la teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina.
Amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-mitimbin, Itlob għalina. faraġ tal-immigranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana imnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina għaddisa u malla Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitol. Għati l-inna għaddeja tijek, mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni. Inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida kun int il-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tal-demonju. Irażnu l-Alla, nitolbuk bil-ħarqa, int aqwa fost il-tajja tas-sema, itfal bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li ġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l Alla fdalek lill-libnu, fik Marija għedet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħal raġel adult. Mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Rocco, Itlob għalina. San Paul missierna, Itlob għalina. San Populju, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. itol intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misseru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek il-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-mqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġi u Omm, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fil-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.